F'Marzu tal-2010 l-Arms Limited iċċaqalqet mill-uffiċini li kellha fil-Belt Valletta l-uffiċini tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma f'Ħalluqa. Din iċ-ċaqliqa kellha ssir minħabba l-bini tal-Parlament il-ġdid. L-Uffiċċju tal-Awditur sab li dan il-pass ħoloq problemi lil ħafna konsumaturi. L-Awditur qal li seta sar sforz ħafna ikbar biex jinstabu uffiċini aħjar u eqreb għall-Belt Valletta minn dawk f'Ħalluqa. Minħalluqa l-Arms Limited baqgħet taħdem sa tmiem Awwissu li għadda meta iċċaqilqet għat-tieni darba u marret f'Gatard House fil-Bla tal-Bajda. L-Awditur sab li x-xogħlijiet li wettqet fuq dawn l-uffiċini l-ġodda swew lill-Arms €1,160,000. Fl-istess ħin l-Arms se tkun qed tħallas kera ta' kważi €80,000 fis-sena għal 8 snin sħaħ, total ta' aktar minn €600,000. Mill-istħarriġ tal-Awditur ħareġ ukoll li l-Arms tħallas mal-€25,000 fis-sena għal servizz ta' tindif u €6,000 oħra fuq sigurtà. €65,000 oħra qed jintnefqu mill-Arms fuq servizzi relatati mat-teknoloġija tal-informatika. Ironikament iżda l-Arms li xogħolhom huwa li jintbagħtu l-kontijiet ma kinix f'pożizzjoni li tgħid lill-Awditur kemm se tkun l-ispiża fost l-oħrajn fuq il-kontijiet tad-dawl u l-ilma tagħha stess f'Gatard House. L-Awditur jirrimarka kif minkejja l-ftuħ tal-uffiċini f'Gatard House, l-Arms baqgħet f'post wieħed biss ċentrali fejn kull min ikollu mistoqsijiet dwar il-kont tiegħu jista' jmur fih.